Nistudja l-lingwista l-aħħar 15-16-il sena. Ovvjament bdejt meta kont żgħir meta bdejt l-iskola sekondarja fejn għażilt il-Franċiż u t-Taljan bħala lingwi. U minn dejjem kont niċċella fihom u dejjem ħassejt ċerta anke relazzjoni li diffiċli tpoġġiha fi kliem u li dejjem ħassejt ċerta soddisfazzjoni anke jien u nitgħallem il-lingwi. Kont jien ħadsem kompetizzjoni internazzjonali li organizzata mill-Alliance Council. Kull sena għall-ġimgħa tal-lingwa Franċiża, l-assemblea della Francophonie, jorganizzaw kompetizzjoni jisimha la Plume D’Or. Fej bażikament daw l-istudenti, ħafna drabi jkunu eluf ta' studenti jieħdu sem, jeżdu daw it-tlieta u l-essej tagħhom li dis-sena kien titratta t-tema tal-familja tiġi mibgħuta lill-ġurija fejn l-ġurija jagħmlu assessment jevalwaw il-kwalità tax-xogħol u anke l-kitba u l-livell tal-Franċiż u jikklassifikaw il-parteċipanti skont dak li jaħsbu li ħaqhom jiġibu. Kien ta' pjaċir li ltqajt ma' Reece Delia li huwa Malti li ħasem f'kompetizzjoni internazzjonali dwar il-lingwa Franċiża. U mintant eluf li bdew f'din il-kompetizzjoni u spiċċattini. Ċertament unur għalih personali, però wkoll unur għalina l-Maltin li meta nieħdu sehem anke f'dawn il-kompetizzjonijiet internazzjonali nagħmlu suċċess f'dawn l-affarijiet ukoll. Allura il-messaġġ li jrid joħroġ mhux biss li nifirħu lil Reece Delia ta' dan l-achievement li għamel f'ismu f'isem pajjiżna, però l-messaġġ huwa anke dwar l-importanza tal-lingwi. Aħna ta' żgħira nitgħallmu l-lingwa Maltija, l-lingwa nazzjonali tagħna, kif ukoll l-lingwa Angliża, però importanti ħafna li konna anke t-tielet u qed jista' jkun anke r-raba' lingwa. Pajjiżna biex anke jagħmel suċċess b'mod ekonomiku u anke suċċessi oħrajn, huwa importanti ħafna li nagħtu importanza lill-settur edukattiv fosthom anke s-settur li għandu x'jaqsam mat-tagħlim tal-lingwi. Allura dan huwa messaġġ li min-naħa ta' Reece qed jurina, però li aħna wkoll irdu nkomplu nmexxu, speċjalment fost l-istudenti żgħar, li iva jitħajru li jażlu aktar it-tagħlim tal-lingwi, inkluż il-lingwa Franċiża, kooperazzjoni bejn il-Gvern Malti u il-Gvern Franċiż hija kooperazzjoni tajba ħafna li dejjem qed titjieb. U allura anki minħabba sħubija tagħna bħala pajjiż osservatur fl-Organizzazzjoni Internazzjonale tal-Francophonie din għattejn biex nkomplu nkabru nxerdu il-kulturi rispettivi u anke jirnexxina nagħmlu aktar komunikazzjoni ma' dawk li huma wkoll membri din l-organizzazzjoni internazzjonali li għandha ħafna pajjiżi membri fiha. Bonjour, je m'appelle Reece, je suis très content d'être ici aujourd'hui. Je me sens très content et satisfait aussi du fait que le ministre a pu m'accueillir aujourd'hui ici dans ce bâtiment très beau. Et j'encourage, j'incite les gens à apprendre la langue française et de poursuivre aussi leurs études de langue étrangère.